Fi 98% tal-każijiet magħluqa mill-Ombudsman fir-rapport tas-sena l-oħra, is-servizz pubbliku aġixxa tajjeb u l-każijiet ġew riżolti. Dan filwaqt li fejn kien hemm rakkomandazzjoni din ġiet implementata minnu fih. Dan sostnih f'konferenza tal-aħbarijiet l-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar, hekk kif ġie spjegat li għar-raba' sena konsekuttiva l-ebda ilment tal-Ombudsman ma qed jiġi injorat. Fil-fatt fl-2020 daħlu total ta' 329 każ ġdid filwaqt li hemm 177 każ ta' qabel l-2020. Mit-329 każ li daħlu, 211 ġew riżolti mingħajr il-bżonn ta' rakkomandazzjoni filwaqt li 25 ġew riżolti bir-rakkomandazzjoni li ġiet implementata. F'sitt każijiet biss ir-rakkomandazzjoni ma ġietx aċċettata jew implementata. Intant mill-74 każ tal-2020 li għadhom pendenti, il-maġġoranza jiġifieri 50 każ kienu pendenti għand l-Ombudsman, 18 kienu pendenti fuq livell ta' ministeri u 6 każijiet jinsabu qegħdin taħt proċeduri legali l-qorti. 13 il-każ li daħlu fl-2020 ġew ukoll irtirati mill-Ombudsman jew saħansitra min għamel l-ilment. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar tkellem ukoll dwar każijiet li kienu baqgħu pendenti qabel l-2020, fil-fatt huwa spjega kif ingħalqu 89 każ ieħor mis-snin ta' qabel. Dan filwaqt li 8 każijiet li jikkonċernaw is-setturi tas-saħħa, l-infurzar u tal-ispettorati u li kienu temporarjament sospiżi minħabba l-imxija tal-COVID-19 issa ġew riattivati. Hawn ukoll il-Kap taċ-Ċivili nnota kif kważi 70% tal-każijiet pendenti qegħdin għand l-Ombudsman. Dwar dan l-eżerċizzju s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar tenna li hawn għandna xhieda oħra ta' kontabbiltà u governanza tajba mħaddma fil-prattika. Irrimarka li għal darb'oħra s-servizz pubbliku reġa' wera kemm mhux biss jagħti każ l-ilmenti li jaslu mingħand l-Ombudsman talli jinvestigahom u jaġixxi fuqhom. Nitkellmu fuq 0.003% ta' dawk il-każi. Imma min-naħa l-oħra juri wkoll li s-servizz pubbliku il-klijenti tiegħu huwa importanti, il-fokus huwa fuq il-klijenti tiegħu. Mhux se warbu għax huma biss numru żgħir il-0.03% mhux se ngħidu isma' dawn ma nagħtux każ ir-rakkomandazzjoni għax hemm kull persuna hija importanti.